Issa u ċar li l-unika diviża li fadallu l-poplu u l-Partit Nazzjonalista, għaxu biss il-Partit Nazzjonalista li jrid jara li l-poplu jieħu dak li verament ħaqqu. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg f'konferenza tal-aħbarijiet li matul ħabbar li hu d-deputat nazzjonalista Adrian Delija resqu flimkien protest ġudizzjarju fil-primawla tal-Qorti Ċivili dwar il-mod kif pajjiżna għadu qed jinsteraq bil-kuntratt korrott u fraudolenti kif kien deskritt minn ta' Stewart stess fil-qorti biex din il-kumpanija żomm f'idejha 3 sptarijiet pubbliċi. Aħna għalhekk qegħdin hawn. Il-Partit Nazzjonalista għalhekk qiegħed biex flimkien bil-ħidma tagħna il-kol bħala tim ngħinu lil poplu Malti jieħu dak li ħaqqu. Servizz pubbliku, servizz ta' kwalità, però servizz li jħallas għalih flus li huma ġusti u mhux jibqa' jinsteraq ma' kull ġurnata li tgħaddi. Bernard Grieg qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li Malta u għawdex tagħna huma bbażati fuq l-aqal tal-poplu li dejjem jara kif jonfoq flus u baqal u mhux fit-tberbieq. Minnaħa l-oħra issa u ċar li bil-kuntratt mal-Vitals u Stewart il-gvern ta' Roberta Bela mhux ikun aqli u dan kollu diġà ħareġ biċ-ċar mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li qal li l-kuntratt jikser il-liġi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan mhux aċċettabbli anke fid-dawl tal-fatt li għall-budget tas-sena d-dieħla il-gvern ta' Roberta Bela qed jerġa' jitfa' kważi 70 miljun euro jew żieda ta' 50% minn din is-sena. Bernard Grieg spjega li b'dan il-protest ġudizzjarju il-Partit Nazzjonalista jrid jagħti s-serħan il-moħħ lill-poplu hekk kif issa hu evidenti li Roberta Bela u l-gvern tiegħu m'għandhomx irrieda politika li jiddeċiedu favur il-poplu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Roberta Bela għandu jispjega għaliex qed jażel li jibqa' daqstant marbut mal-eks Ministru u eks deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi minflok ma jieħu azzjoni u dan juri kif Bela u l-komplement tal-Grupp Parlamentari Laburista huma kompliċi f'dan il-kuntratt korrott. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mid-deputat nazzjonalista Adrian Delija li spjega kif il-partit ma kellux għażla oħra ħlif li jagħmel dan il-pass la darba l-gvern li suppost jisma' qed jażel li jagħlaq widnejh. Għaldaqstant spjega il-Partit Nazzjonalista jrid jara li quddiem dan il-kuntratt korrott u fraudolenti mhux biss tintrefa' responsabilità politika iżda anke dik legali u biex mill-paroli ngħaddu għal fatti. Spiċċa iż-żmien tal-paroli u ħannaddu għall-azzjoni. Daqshekk sraqtu lill-poplu tuna l-isptarijiet lura. Adrian Delija spjega li l-protest ġudizzjarju jitfa' pressjoni fuq l-awtoritajiet tal-Istat biex jinvestigaw bħall-Avukat Ġenerali, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-FIAU, iżda wkoll biex il-banek jaraw li jkollhom it-tweġibiet ta' fejn u kif qed jintużaw is-70 miljun li qed jingħataw ta' Stewart. Il-Partit Nazzjonalista qed jitlob ukoll lil Malta Industrial Parks Limited tevalwa l-mod kif it-tliet sptarijiet pubbliċi kienu allokati lil din il-kumpanija u jekk il-kuntratt hux qed ikun segwit minn ta' Stewart. Għaldaqstant quddiem din is-sitwazzjoni mingħajr preċedent, id-deputat nazzjonalista appella lil membri parlamentari tal-Gvern biex jibdew jaġixxu favur il-poplu kollu għax kull wieħed minnhom li se jivvota favur il-budget se jkun qed japprova dan il-kuntratt korrott u fraudolenti. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal li l-partit qed ikun u se jibqa' jkun it-tarka li għandu bżonn pajjiżna. Għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jkun u jrid ikun it-tarka taċ-ċittadin. Din hija l-vokazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Partit tan-nies, partit li jaqbes għan-nies. Partit illi lest li jaffronta il dawk li huma l-abbuż tal-poter l-abbuż tal-Gvern Laburista fil-poter. Għaldaqstant Michael Piccinino fakkar fis-sit elettroniku kunilbidla.com fejn wieħed jista' jkun parti mill-bidla b'viżjoni li biha l-Partit Nazzjonalista irid jara li ħadd ma jibqa' lura.